Id-distrett tal-Kalkara rebaħ ir-regatta ta' jum il-Vitorja 7 darbiet, iżda l-aħħar suċċess wasal lura fl-1971. Fl-aħħar snin naqas li jkun fost il-protagonisti iżda minkejja dan il-klabb tal-Kalkara se jkun qed jieħu sehem fit-tlielaq kollha kemm tal-kategorija Open kif ukoll tal-kategorija B. Għalkemm illum il-klabb tal-Kalkara huma qjus fost iż-żgħar, il-qaddifa u l-kumitat xorta jagħmlu s-sagrifiċċji tagħhom u għalhekk jittamaw li tal-anqas dawn l-isforzi jissarfu f'xi ħaġa pożittiva. Il-maġġoranza assoluta tal-klabs jesperjenzaw problemi finanzjarji u l-pis finanzjarju fuq klabb żgħir bħall-Kalkara jinħass aktar kif stqarret ma' Net Sports il-President tal-klabb Drusilla Mizzi. Hija problema hu. Qabel forsi sponsors ma kinux daqshekk problema, ma llum il-ġurnata iva saret problema kbira. Il-finanzi taħdem għalihom illum, x'hekk ma taħdimx għalihom mhux se jiġu mix-xejn. Nsibbu problema kbira x'anke biex tħallas qaddiefa u hekk. Sfortunatament għalihom huma mhux se jieħdu sehem fit-telliqa tan-nisa bil-fregatina minħabba li weġġet waħda mill-qaddifa. Is-sena l-oħra, il-Kalkara kienet spiċċat fl-ewwel post ma' Bormla f'din it-telliqa li din is-sena se jieħdu sehem fiha 4 timijiet.